Naraw silt oħra mill-Evanġelu ta' Mattew, kapitlu 9, fejn naraw simpatija setana tas-Salvatur tagħna. U jkellimhom dawn il-ħwejjeġ qara. Ġie wieħed ħakkiem u miel bil-qima qudiemu u qal: Binti għadha kif mietet, iżda ejja u poġġi idek fuqha u se tgħix. Ġesu qam u segwih u hekk ukoll id-dixxipli tiegħu. Wara, mara li kienet ilha tbati bit-tnixxija tad-demm għal 12 sena, resqet minn warajh u messet il-keffa tal-mantar tiegħu għax qalet fiha nfisha jekk biss miss il-mantar tiegħu se jgħaddili. Ma Ġesu dar u kif ra qal: Għamel kuraġġ bint, il-fidi tiegħek tfejqitek. U l-mara tfejqet minn dak il-ħin stess. Kif ġie Ġesu fid-dar tal-ħakkiem u ra l-flawtisti u l-folla tifrattarja, qal: Itilqu għax it-tfajla ma metietx iżda tinsab rieda. Imma huma ddieħqu bih. Ma meta l-folla ntbagħtet il-barra, daħal u qabdilha qiegħda u t-tfajla tqajmet. Ir-rapport dwar dan ħareġ f'dik l-art kollha. Missi nitolbuk sabiex tbierek din il-ġrajja hekk sabiħa, ġrajja li diġà smajnija, berika rruħna dal-għodu mulej biex taffettwana il-bqija ta' ħajjitna. Kemm biex nitalmu nafdawk, kif ukoll biex nitalmu nirrikorru lejk f'kull ċirkostanza. Amen. F'pajjiżna kuljum isiru medja ta' 8 żwiġijiet. U darba smajt li kuljum f'Malta jitwieldu medja ta' 13 tarbija u ikun hawn ukoll medja ta' 13 funeral. Pajjiż xkejken li fih għandna nies li qegħdin jiċċelebraw, nies li huma vistużi, min jifraħ, min hu mdejjaq, tlajja u nżul fil-ħajju xvera. Din nafuha, nġarbuha aħna l-koll. Daqqa marsusin mal-ħajt u daqqa jisna rridu niftħu l-garġi u niċċelebraw il-sbuħija tal-ħajja. Il-ħajja fiha il-mor fiha l-ħelm. Fiha d-disperament tagħha u fiha wkoll it-tama. U dan propjament il-għala din raġuni il-għala hawnhekk. Mhux biss Mattew ma' wkoll l-Evanġelisti l-oħra li jirrakkontaw dawn iż-żewġ mirakli jinsġuhom flimkien. Jagħmlu minnhom tapezzerija waħda. Mela jibda dan il-ħakkiem, aħna nafu li kien jismu Ġajru, illi imur għand Ġesu, imbagħad tindaħal il-mara marida, imbagħad l-istorja terġa' ddur fuq Ġajru. Mhux b'kombinazzjoni illi l-ġrajja hija rrakkontata hekk, mhux aċċident dan. Kemm il-darba nsibu ġrajjiet illi huma minsuġin flimkien. Għandek ħaġa qed tiġri hawn, però miġibuha flimkien f'rakkont wieħed. Nasab jiena l-iktar waħda famuża. Forsi tiftakruha, hija meta Ġesu kien arrestat u meħud ġuri fil-qorti tal-Lut u qed jgħaddi ġuri quddiem is-Senedriju u Pietru illi għamel kuraġġ u daħal fil-bitħa tal-qasas il-kbir u hemmhekk beda jissaħħam man-nar mal-edewwa ta' Ġesu li kienu għadhom kif arrestawh. U tiġi dis-seftura u tgħidu inti nasab jintafu lil da Ġesu ta' Nazaret. U jibda biex jiġħintu darba, jikdeb, mentri Ġesu qiegħed jgħid il-verità, il-pura verità, quddiem l-akkużaturi tiegħu. Pietru qed ifittex illi isalva ġildu u Ġesu qed ifittex li jsalva lilna. Biex differenza vera. Pietru u aħna illi minn għalina tant uħobbu l-Ġesu, tant ħanibqgħu fidili miegħu, ma mbagħad nuru kemm għandna saqajna tat-tafal. Fi waqt li Ġesu s-Salvatur qiegħed iva wettaq il-fidwa tagħna. Għandna il-bniedem dajef u Salvatur qawwi
lest li jieħu fuq nnifsu l-ħtijiet tagħna. U jkun bħal dak il-ħaruf li ma jiftaħx fommu, maħut għal-qatla, appuntu biex ineħħi d-dnub tad-dinja. L-iskrittura ma fija xejn aċċidentali. U għal darba rrid ngħid li kif Mattew irrakkunta din il-ġrajja illi ħallat il-mor mal-ħelu il-għaliex għandna lil Ġajru illi prattikament kellu 12 sena ta' ferħ, vera? It-tifla Marku jgħidilna kellha madwar 12 sena. L-istess età, l-istess żmien, l-istess perjodu ta' żmien tal-mara kemm kienet ilha marida. Mela, nkommorru lura dak it-12 sena, naraw li għal-ħabta li Ġajru imtela bil-ferħ, għax kellu lil dil-bint, probabbilment kienet l-unika bint tiegħu. U allura ġabet dal-ferħ avolja bil-ħriqi u bil-twerżiq u li mħallitu xriq jorqod bil-lejl, pero kienet ġabitlu ħafna ferħ fil-familja. Tajjeb, pero dak l-istess żmien kien meta dil-mara li forsi kienet eligibbli u xtaqet li żewweġ mardet b'tal mod u manjera b'tnixxija tad-demm, Marku jgħidilna li nefqet kollox għand it-tobba u flok ma avvanzat il-qudiem marret lura. Mela wieħed għandek huwa mimli ta' u ferħ u għandu futur f'din it-tifla ħelwa li għadha kif twildet fil-folja tagħhom. Però lissa mietet. U il-mara li darba kienet dbieħ is-saħħa mardet u issa ifittx xaq ta' dawla għalija. Minn għandna l-Ġajru li tilef it-tama għax it-tifla tiegħu għadha kif mietet. U l-mara illi kienet ilha makusa din il-marda terribbli finalment titbexqilha tieqa ta' tama. U din hija ħajja tagħna. Min bħalissa għandu li xi ħadd għażiż l-isptar, min għadu kif gradwalu t-tifel, ferħ, dwejja u sejri. Dan rakkont fl-aħħar mill-aħħar jurina illi fil-ferħ u fil-hemm, fit-dwejja u fil-ċelebrazzjoni tagħna u għaddejjem xira illi aħna nfittxu l-qrubija tagħna, nfittxu li nersqu lejn Ġesu. Għalija nnifsi bħal mamlet il-mara, jew għal ħadd ieħor Ġajru li fittex miraklu għal bintu li kienet għadha kif mietet, fittex il-Ġesu. Fittex il-Ġesu. Kif inkantaw m'hemmx ħabib bħal Ġesu il-ġwejjed. Lanqas qatt, lanqas ħadd. M'hemmx ħabib bħal Ġesu il-ġwejjed. Illustrazzjoni din il-ġrajja ta' kemm huwa minnu kif jgħidilna fil-epistola lill-Ebrej illi mingħajr fidi huwa impossibbli li wieħed jogħġob il-Alla. Għax min wieħed illi jrid jemmen li Alla jeżisti imma wkoll huwa premjatur ta' dawk li jfittxuh sewwa. Alla iħobb jippremja il dawk li jfittxuh, il dawk li jmorru għandu. Alla huwa il-sosten il-tweġiba, is-soluzzjoni għal kwalunkwe ċirkostanza li nkunu għaddejjin minnha. Ħannaraw mela l-ewwel l-andament tal-fidi fil-mara, imbagħad il-trattament ta' Ġesu mar-raġel u finalment xi lezzjonijiet li nistgħu nirċievu minn dan ir-rakkont. Il-fidi fil-mara. Il-fidi ġeneralment tibda billi tkun pjuttost mistura, li anke wieħed li jibda ġenwent jemmen f'Ġesu, forsi qas ikun jaf illi issa l-fiduċja tiegħu hija f'Ġesu u f'Ġesu biss. Għadu dik il-fidi għada ħanejdu hekk żerrija li bdiet biex tisponta. Ma żerrija ħajja. Hija żerrija ħajja, kwistjoni ta' żmien dik iż-żerrija ħad tiżviluppa, ħad titfaċċa fl-ewwel werqiet tagħha, vera, fil-ħamrija. Mistura, però dik il-fidi tagħti raġunament ġdid lill-bniedem. Fil-każ ta' dil-mara qalet jekk biss immiss il-keffa tal-mantar tiegħu.
ma rriditx li tmisslilu għax kienet mara imnitsa maħabba l-marda tagħha skont il-liġi ta' Mosè. Ma jekk nidħol f'dal kuntatt imqar minimu miegħu. Hekk irraġunat. Fidi li tiġi espressa b'mod pekuljari, b'mod int għandek il-mod tiegħek kif tesprimi fiduċja f'Alla. Forsi billi tagħmel weda lil Alla vera. U l-ieħor li jagħmel dik ir-riżoluzzjoni bil-fidi biex jaqta' ċertu vizzju jew ċertu drawa ħażina li għandu. Il-fidi tiġi espressa b'mod partikolari fil-każ ta' kull individwu. Din il-mara marret minn warajh u messet il-keffa tal-mantar tiegħu. Ridet tidħol f'kuntatt ma' Ġesu. U l-fidi dik li il-fidi tpoġġina f'kuntatt ma' Ġesu. Bħalma il-frijej fid-delja huma imwaħħlin mad-delja. Kif aħna ingawdu l-barka tal-maħfra, tal-fidwa, tal-ħajja eterna mingħand Ġesu Kristu u barkiet innumerabbli oħra? Permezz tal-fidi. Permezz tal-fidi kif qed turina din il-mara. Il-fidi li Ġesu jirrikmanda l-fidi tagħha, iva. Alla dejjem jirrikmanda il-fidi tagħna. Ovvjament, jekk naqraw il-verżju ta' Mark, hemm ħafna iżjed dettalji illi Ġesu malli messitlu il-mantar waqaf għal xi ħadd messni u Pietru qal fuq daqshekk folla kbira ħassaqsi minn messek, imma Ġesu qal naf illi ħarġet il-qawwa minni. U allura dik li kienet moħbija fil-folla imbagħad indunat il ma setgħetx tibqa' moħbija. Ħarġet u qaltlu mulej jien kont. U hawnhekk imbagħad tiġi din il-rakkomandazzjoni minn Ġesu nnifsu għamel kuraġġ bint il-fidi tiegħek fejqitek. Jew nistgħu nitraduċuha il-fidi tiegħek salvatek. L-istess kelma il-verb fejqitek salvatek ma xorta waħda. Allura Ġesu jassigurala il-fidi tagħha billi għamel kuraġġ bħall-istess bħalma qal lill-paralitiku x'vera. Ibni, għamel kuraġġ. Dubietek huma maħfura. Ġesu jaraf fejn hemm fidi vera fih. Daqskemm jaraf ukoll fejn il-bniedem qed ifittxu għal b'mod superfiċjali u x'vera. Il-fidi li tħares u taf f'Ġesu hija dejjem premjata. Alla huwa premjatur ta' dawk li jfittxuh. Alla illi janina bil-barka tiegħu iva fil-każ tal-mara jgħidilna l-mara tfejqet minn dak il-ħin stess. Minn dak il-ħin stess. Kienet infejqa mill-tniġġis tad-dnub, infatti il-marda tagħha kienet ħanidu hekk illustrazzjoni ta' xi ġib id-dnub bħal fil-każ tal-lebrus u x'vera. Li ltqajna miegħu aktar kmieni il-lebrus illi huwa stampa ħajja ta' xi kawża dnub illi jeqirdek, joqtlok mingħajr ma tinduna. Bħalma l-ġdiem jibda fik mingħajr ma tkun taf illi inti mġiddem. Alla jħarsna. Dil-mara l-istess ħaġa. Kienet infejqa mit-tniġġis ta' dnub mill-iżolament li jġib id-dnub. Id-dnub li jiżolana mhux biss minn Malla, jifridna minn Malla ma anke minn ma' xulxin. Ninqataw għalina. Mentri aħna maħluqin għal Alla u għal xulxin. Dil-mara kienet ukoll infejqa minn nuqqas ta' tama illi jġib miegħu id-dnub. Ġesu jirrestawra fiżikament u spiritwalment. Il-fidi tiegħek salvatek. Ġesu għaraf li dik il-mara mhux biss kienet tfittxu biex timmiljora l-qagħda fiżika tagħha, imma għaliex il-iva, il-tama, il-fiduċja tagħha kienet fih u fih biss. Il-biża' tagħha tar. Mentri fil-ħin mitluf ta' Ġajru żdied. Għax Ġajru forsi kien qiegħed jirraġuna, infatti hekk qallu l-Ġesu, binti għadha kif mietet. Iżda jew poġġidek fuqha u se tgħix. Imma trid tagħmilha din immedjatament. Ma tistax titlef aktar ħin, il-katavru tagħha għadu sħun jekk missu, u forsi jekk poġġidek fuqha se tgħix. Però bl-intervent tal-mara nistgħu faċilment ngħidu li intilef il-ħin. U min jaf Ġajru kif kien fl-istonku tiegħu illi il-mara tfieqet.
imma jieħa nibqa' b'xi bermnieħer. Ġejt għand Ġesu forsi ħajdiżappuntani. Ġesu kif jitratta ma' dan raġel? Innotaw kif il-mulej jitratta magħna b'mod differenti, kif jitratta miegħi, ma jitrattax miegħek. Jafna bisimna, jaf il-ċirkostanzi pekuljari tagħna u jaf x'qed jaħdem fina. John Piper għandu kumment interessanti ħafna fejn jgħid li jiena nista' nkun konxju li Alla qed jaħdem fija f'dil ħaġa, f'dil ħaġa u dil ħaġa, tliet affarijiet. Menti fir-realtà Alla qed jaħdem fija 100,000 ħaġa. Illi m'għandi ebda idea li qed jiġri hekk. U kif qed jibdilni, kif qed jiġbidni lejh, kif qed jaħdem dima fija. It-trattament kif il-mulej jimxi miegħek differenti minn mal-oħra. Għal għandu familja, aħna konna familja ta' 6, kif kien jimxi missieri ma' moħħt iż-żejra ma kienx jimxi miegħi li kont kważi l-kbir. Verewla, bħal aħna wkoll fl-iskola ma' ċerta studenta nimxu mod għax nafu li dik hija l-każ partikolari tagħha u nafu mhux ixtbati. U ma' student oħra li forsi hija aktar kapaċi tirraġuna magħha jimxi mod ieħor. Allura naraw illi Ġesu mhux biss tal-fejqan lill-mara, imma rieda jaqlaħħa minn dik il-noli li qed tilab. Joħroġha għall-beraħ biex tixed dwar il-fejqan tagħha. Biex imbagħad ikun jistgħu wkoll jagħmilha l-kuraġġ. Però kif tratta ma' da Ġajru? Ma li Ġajru qallu binti għadha kif mietet, Ġesu qamu segwih. Ma jgħidx li kelmu xejn, bla qallu tinkwetax, Ġesu qamu segwih. Ġajru ra biss l-azzjoni ta' Ġesu. Menti il-mara irċevit ukoll il-kliem komfortabbli ta' fuq. Ġesu mela segwih bla diskors ukoll jittratini, iħallih jistenna waqt li jitratta ma' din l-imsejkna mara, u wkoll ikompli iġibru b'mod stramp Ġesu. Illa għaliex anke meta daħal fid-dar tiegħu u ra dawn il-flawtisti qed diġà jagħmlu dan il-vistu kienu għabdu newwieħa professjonal biex joqogħdu jnewħu apposta biex jagħmlu dil-frattarija fit-taqdal dala illa għaliex issa żaritna l-mewt. U Ġesu, aħna mitilqu għax it-tfajla ma mitietx u ma tinsab rieda. Qiegħed jikkontradixxi sewa magħruf. Tant illi bdew jiddieħu bih, għaddew biżmien, waqqgħu ħadd-ċaj, ġifieri. Għadha kif ġej bħalli kieku inti in charge. U ma tafx qed jiġri. Tinsab rieda Ġesu. Għaliex kien jaf x'se jagħmel. Mewta temporanja. Għawna nassit tal-ħajja. Bħalma qal meta kien quddiem il-qabar tal-Għażux vera jinolqgħu minhu l-ħajja. Mi jemmen fija volja imut jerġa' jgħix. U jemmen fija, ma jmut qatt. U din hija illustrazzjoni hija stampa sabiħa ta' x'kapaċi jagħmel Ġesu għan-nom tagħna, għall-barka tagħna, li anke meta s-sitwazzjoni hija bla tama. Għaliex meta l-persuna tmut, vera, aħna jgħidu spiċċatu mietet. Imma le, mhux fil-każ ta' Ġesu. Mhux fil-każ ta' Ġesu. Meta s-sitwazzjoni diffiċli tal-mara marida 12 sena, Ġesu fejjaqa. Meta s-sitwazzjoni hija impossibbli, mhux diffiċli, impossibbli. Hawnna nassit tal-ħajja. Għalhekk Ġesu miet u reġa' qam biex ikun is-sit kemm tal-ħajjin kif ukoll tal-mejtin, il-mejtin ukoll jgħix qudiemu fil-ġenna u fil-preżenza tiegħu. U allura it-tfajla ma mitietx iżda tinsab rieda, is-sit sovran ta' kull ħajja. Is-sit sovran. Ġesu ikompli billi jagħmel favur lil Ġajru għax il-kelma grazzja hija favur, Għajjem l-tifla ta' Ġajru, però kemm kien hemm nies oħra li mietu u ndifnu u daqshekk. Ma Ġesu kellu dak in-nies partikolari li għajjimhom il-mewt biex juri l-qawwa l-omnipotenza tiegħu imqar fuq il-mewt.
U allura jidħol fil-kamra fejn kienet tinsab din il-tfajla ta' 12 sena, tfajla li jabda li qabli ħatibda il-ġbubija tagħha ġvera. Fil-pubertà tagħha. Fatti Ġesu jsejħla tfajla. Daħal fil-kamra qabdi l-għajda u tfajla tqajmet. Għal darbohra bla kliem xejn. Sempliċement ħlif ċanfira lil-folla itilqu il-għaliex it-tfajla attwalment ma mitiġ. Meta kollox jidher mitluf l-aħwa. Ejhu waħlu l-ħarsa tagħna fuq Sidna Ġesu Kristu. Kemm hija lezzjoni bażika, sempliċi u mill-aktar importanti din. Lezzjoni mifruxa matul l-iskrittura kollha, il-ġrajiet rakkontati. Ħafna minnhom juruna kemm għandna anke fil-kriżijiet tal-ħajja meta qegħdin quddiem emerġenza. X'għandna nagħmlu? Nitgħallmu ndawru l-ħarsa tagħna l-Mulej, fiduċja tagħna fih. Kif għamel is-Sultan Ġeħossofat wieħed mis-slaten twajba tal-Ġudea. Meta kien meddet minn din l-armata barranija li kienet waslet quddiem Ġerusalemm, Ġeħossofat kif ra dan l-andament beża. U dawwar wiċċu l-Mulej jgħidilna. Dawwar wiċċu l-Mulej. Mbagħad aktar tard jitolbu u Alla tagħna jgħid. Fit-tieni Kroniki kapitlu 20. U Alla tagħna. Ma tiġġudikawhomx int lil dawn l-edewa tagħna. Għax aħna bla saħħa quddiem il-ġema kbira l ġejja kontrina u lanqas nafu x'naqbdu nagħmlu. Mhux hekk inħossuna kultant. Dak li jiġrilna ħabta u sabta, ninqabdu fuq siq waħda, x'ħanqbad nagħmel? U tħossok rasek qed tdur bik. Vera? Żviluppi li forsi kienu imprevedibbli, immaġinajthom. Naf, miex intom għaddejn, intom nfuskom. L-iżvilupp il-kultant ireduna. Jaqtawna minn ġewwa. U hekk għal Ġeħossofat, lanqas nafu x'naqbdu nagħmlu. Aħna deboli. Ma nafux naqbdu nagħmlu. Iżda għajnejna huma fuqek. Hemm huwa l-bniedem tal-fidi. Għajnejna huma fuqek mexxina int Mulej. Kun int is-sostentana. Ġeħossofat qal Simoni u Ġuda u abitanti ta' Ġerusalem, edu l-fiduċja tagħkom f'Jaħwe Alla tagħkom u tkunu stabiliti, tkunu qiegħda fis-sod. Tliżlu l-eruq tagħkom l-isfel. Ebda rifu ma jkun kapaċi jelbkom. Afdaw fil-profeti tiegħu u tirnexxu. Alla tagħna kelmtu ejjew nafdaw f'dik kelmtu bħala l-ankra għar-ruħ tagħna. L-ankra stabbli, bħalma wkoll jgħid Iżajja fil-ktieb tiegħu. Li minnu sod fil-moħħ, ġifi huwa determinat, huwa iffukat fuq il-Mulej, li minnu sod fil-moħħ, int se żommu fis-slim perfett. Għax hu jafta fik. Afdaw fis-sit għal dejjem, għax falla s-sit għandna blata dejjema. U hekk sabuh kemm il-mara kif ukoll Ġajru sabu fis-sit Ġesu blata dejjema. Ġesu ma iddiżappuntahomx u lanqas jiddiżappunta lilna. Ejjew naraw x'talimiet nistgħu nirċievu minn dan ir-rakkont. L-ewwel nett nasab nindunaw illi dak li aħna nodduh bħala interruzzjoni jew dewmien ma jaffettwax ir-riżultat finali kif iridu Alla. Kultant kun se lura wara x-xogħol li d-dar u ngħid mela għandi dal-pjan nagħmel hekk u hekk mela nasal id-dar, il-mara tgħidli inqala' din il-ħaġa titmur hemm u hemm. Interruzzjoni? Qed tifhem. Però dabba qed naqra C.S. Lewis u spjega tajjeb din. C.S. Lewis kien studjuż kittieb awtur Kristjan mill-aqwa. U għal meta kien l-università kien kull darba jew ċemplulu jew imsejjaħ hemm kważi wasalt biex nibda nikteb, wasalt biex nibda nitlob jew naqra l-skrittura u kull darba sakemm irrealizzajt qal li d-dinja ħajti. Għax Alla tisejħ biex inservi. Alla tisejħ biex inservi.
U dak li aħna nodduha bħala interruzzjoni, jien bes nagħmel hekk, imma issa minħabba li jiena ngħix ma' nies oħra, familja, kollegi fuq post tax-xogħol, intom, dawn l-interruzzjonijiet huma ħajti. Meta nirrealizzawha din jaqa' ċertu serħan tar-ruħ fina. Aħna qed hawn mhux għalina nfusna għal xulxin. U s-sabiħ tagħha hija dan illi r-riżultat finali kif iridu Alla xorta waħda nirċevuh. Ġajru forsi ħaseb jew inkwieta li dad-dewmien dil-mara qed żommna ejja ħammorru, qed tifhem. Però fl-aħħar mill-aħħar it-tfalla kienet diġà mietet. U għadda aktar ħin, u allura l-konferma tal-mewt tagħha saret aktar u aktar evidenti, meta Ġesu qajma mill-mewt, Alla rċieva glorja ikbar, Alla kien onorat aktar. Infatti jgħidilna li il-fama ta' dak li ġara xterdet f'dak li nħawi kollha. Min jistenna l-sit iġġedded saħtu. Stenna l-sit. U jintervini u juri l-qawwa ta' drijaw fi żmien propizju, fl-aħjar żmien, fl-aħjar staġun għalik. Taħsibx Alla qed idum jew Alla huwa barra mfuna inkejjus. Le. Alla jaf x'għandu jagħmel, aħna naftawh. Jaqgħu ma tafx, jaqgħu ma smajtux li Alla ta' dejjem il-mulej ħalliq ta' truf fl-art la jinket u lanqas jgħejja erf u ma jitfissirx. Tippruvax tagħmlu lil Alla? Afdaħ. Waħħal għajnek fuqu. Jagħti s-saħħa lil għajjien, il-dawk li m'għandhom saħħa iżidilhom il-qawwa, jinkeddu t-tfal ukoll u jgħejjew u jotru żgħażagħ, jaqgħu għal kollox. Iżda dawk li jistennew lil mulej iġeddu saħħithom, stennieh il-mulej. Ħallih jatwa, ħallih jiftaħlek il-bieb, m'għandekx għalfejn is-sabbat. Ħallih jiftaħlek il-bieb fi żmien propizju. Dawk li jittamaw fil-mulej jġeddu saħħithom jittajru bil-ġwienaħ bħal lajk li jiġru ma jgħejjewx, jimxu u ma jinkeddux. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, Ġesu kapaċi jfejjana issa, imma żgurament ifejjaqna aktar tard. Anke jekk il-mewt telibna, tajjeb il-Bibja tassigurana ripetutament illi aħna dal-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna illi iċedi għal-mewt, Ġesu kapaċi iqajmu biex ikun jiġbaħ il-ġisem glorjus tiegħu. Dik l-istess qawwa illi bija jissuġġetta għalih innifsu l-univers kollu. Ġesu jfejja issa jew aktar tard. Tajjeb nitolbuh biex jekk hemm marda fil-familja personali nitolbuh għal fejqan. Però meta jażel ma jfejjaqniex, ejju nitalmu s-sabar, il-paċenzja, is-sottomissjoni, għarrida ħelwa u tajba tiegħu, mhux veru. Ġesu jfejjaq ukoll rispettiv tal-età. Hawnhekk kellna mara adulta, mara kbira, kif ukoll tifla li għadha prattikament qed tibda l-ħajja. Ġesu jfejjaq anke lil-diversità ta' nies. Għandna il-kap tas-sinagoga li kien allura miżmum fuq wiċċ l-idejn fis-soċjetà. U mara komuni. Mara komuni illi prattikament ma kijafa ħadd. Ġesu jfejjaq ukoll meta nitolbuh privatament bħalma għamlet il-mara, feċċet barka minn għandu privatament. Xtaqet illi titfiq u daqshekk u ħadd ma jsir jaf b'xejn. Feċċitu privatament. Il-ġajru feċċu pubblikament. Infatti Luqa jgħidilna illi bat delegazzjoni, flok ma ġie bat delegazzjoni għand Ġesu. Ukoll lil-waħda inkoraġġija u lill-ieħor flok inkoraġġih wara bl-azzjonijiet tiegħu li iva Alla hu magħna, jekk Alla hu magħna mi jista' jkun kontra tagħna. Naraw ukoll kif Ġesu huwa ikkonċernat dwar il-folol, dwar il-ġmiegħ, dwar ħafna nies. U fl-istess ħin huwa wkoll interessat fina partikolarment, fina personalment.
il-każijiet fejn naraw Ġesu ikkonċenat dwar il-ħafna. Darba qal il-ħsad tas-sewwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Itolbu għalhekk lil Sit Esad biex jibgħat il-ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Xi ħsad huwa n-nies tad-dinja. Għallek ħabb id-dinja. Stqarrija meraviljuża. Stqarrija li tnixxifna bil-istaġib. Għallek ħabb id-dinja. Mhux id-dinja kbira, ma id-dinja jekk ħażina. U Alla jħobb lill-bnedmin ifittixhom. Aħna niġru minnu, Alla jfittixna. Ġesu li jfittex il-folol. Kapitlu 13 ta' Luqa wkoll naqraw kif tbekka fuq Ġerusalem, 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 li toqtol il-profeti tħaġġar il dawk li bagħtulek. Kemm il-darba rid niġma l-uliedek flimkien. Għandek il-kotra. L-uliedek flimkien bħalma roqqa tiġma l-flieles tagħha taħt ġwenna ħajja mint ma ridx. Kemm il-darba aħna nitilfu nimmissjaw il-barka t'Alla għax ma rridux. Ma nemnux li Alla kapaċi jbarikna. Nippreferu li ngħixu fix-xari, fid-deżert, iva Alla ħariġna mill-Eġittu tad-dnub, ħariġna. Tagħna l-maħfra. U Alla jrid iddaħħalna fl-art tal-Kanan, art li tnixxi l-ħalib u l-għasel. Però x'ġaralhom il-Lut minħabba id-diżubbidjenza jew aħjar minħabba il-nuqqas ta' fidi tagħhom, meta rċevew ir-rapport ta' 12 spjun illi Mosè bagħathom biex jispjunaw l-art. U dawn ġabu rapport negattiv, 10 minnhom, 2 minnhom le, Ġoswe u Kaleb qalu Alla kapaċi jrebbaħna, kapaċi jagħtina din-art. L-10 l-oħra qatawlhom qalbhom. Il-poplu qata' Jesu u Alla qalilhom tal-li intom qegħdin ġibu l-iskuża b'uliedkom illi ħajmutu fit-taqbida. Intom infuskom ħatibqgħu 40 sena fid-desert tiġġerrew. Ħafna Kristjani llum ħarġu mill-Eġittu għandhom il-maħfra u qegħdin jgħixu ħajja miżerabbli fid-desert. Meta Alla jtitaħlek fl-art tnixxi il-ħalib u l-għasel. Alla li jafna individwalment irridna li navvanzaw fil-fid. Il-mara bdiet x'tip ta' fidi kellha. Forsi anke kienet fidi jista' jkun daqsxejn superstizzjuża. Kemm hawn nies li għax jilbsu l-blabtu jew jmissu l-relikwa, allura jista' jkun jekk min jaf. Għall-inqas il-fidi tagħha kienet diretta lejn min suppost tkun il-fidi tagħna, lejn Sidna Ġesu Kristu. Però il-fatt li l-mulej jafna maħniex pedina mitlufin fil-folla. Alla iħobb id-dinja, Alla iħobb lili. Lilek. Ġesu jgħid meta xebaħ li nifsu ma raj tajjeb, raj kollu għandu merla tan-naċ vera. Il-bewib jiftaħlu n-naċ jisimgħu leħnu u jsejjaħ in-naċ tiegħu bisimhom. U jmexxihom barra. Isejħilna bisimna. Jiena din nista' napprezzala għaliex trabbejt ġo familja missieri kien ikollu dak iż-żewġ naġiet fil-maqjen. U vera, kien belqa jew ċertu ismijiet li kienet jom l-ismijiet. Għaliex? Kien ħobba. Għatela, kellu xeqliħ minnhom għaxxejn. Inkwiet u sara kien ikollu. Li forsi jagħmel xi erba' ġbejniet mhix wertet. Kien ħobb. Kien ħobba. U hekk Ġesu isejħilna bisimna. Qatt irrealizzajt kif Alla sejjaħlek bismek, jafek bismek, qed imexxik kuljum bismek. Mhux taf xejn li fil-Vanġell li naraw il-Ġesu jitħallat kemm man-nies jippriedka l-folol kbar imma wkoll jagħti l-ħin tiegħu lil persuna waħda. Nikodemu mar fitxu bil-lejl. Ġesu se taqallu issa? F'11 nofsa bil-lejl. Mur orqod, ħallini bisliem. Le, laqgħu. Laqgħu. Jiena forsi nimmaġina tallaw fuq il-bejt tad-dar, tifhem, u hemmhekk bdew il-konverzazzjoni tagħhom. U b'dik il-fewġa għaddejja Ġesu qabbel il-ħidma tal-Ispiritu Santu mar-riħ.
اللي kien qed forsi qed jolqothom. Għallu r-riħ jonfoħ fejn irid, ma tafx minn fejn ġej, laqas fejn sejjer, ekku kull jitwiet mill-Ispirtu. Però laqa fit-tul ma dan Nikodemu, ma mara Samaritana illi kienet prattikament issa mibgħudin mill-Lut. U staġbet din meta talaba biex jixrob. Għaltu kif int ludi tittob lili mara Samaritana biex tixrob. Ma nitħaltux flimkien aħna. Per Ġesu kien jafu bħala waħda minn tiegħu, tħallat magħha, il-Matub vera imniżżel taħlin tiegħu, Marta u Marija, li kienu ħbieb tiegħu saħansitra mar biex jagħmilhom vista ta' kondoljanzi u aktar minn hekk. Mhux biss vista ta' kondoljanzi. Inqala vjaġġa biex jiltaqa' ma' żewġ aħwa vistusi. Bartimew, Ama, bin David, ħenna għalija. Ġesu għaf. Id-disċipli ma rridux jgħaf, dik il-folla. Ġesu għaf. Zakkew. Ġesu seta baqa għaddej, zakkew jgħed fuq is-siġra, jisu li blaħ hemmhekk kan fuq. Dak sajjar, Ġesu seta baqa għaddej. Fl-aħħar mill-aħħar kien rejb, kien ħallil, kien brigant, jisraq in-nies il-foqra. Però zakkew nsemminha biex illum jeħtieġ nidħol fid-dar tiegħek. U daħal. Il-mistieden minn għal-mistieden. Ġesu jafna personalment. Bħalma birek il-mara, il-ġajru, kapaċi birek lina. Jekk nafdawh. Is-sejħa l-fidi. U rridu niftakru wkoll li dak li huwa urġenti għada kif mietet. Mhux bil-forsi hu preċedenza fuq każ li kien ilu jista' jistenna għax din mara kienet ilha marida 12 sena. Setet tistenna ġurnata oħra, sija oħra, vera? Però Ġesu jieqaf jitratta magħha, mhux ħandaħlulu aħna kif jagħmel. Meta jżurna, meta jberikna, kif iberikna, permezz ta' min iberikna? Il-kwistjoni kollha hija din messejtu l-Ġesu. Messejtu l-Ġesu. Kif nistgħu mmessuh il-Ġesu? Faċli, permezz tal-fidi. Permezz tal-fidi nitlu f'kuntatt miegħu, mhux billi nrossu fuq bla ħafna nies rassew fuq jew għax temagħhom, vera, irossu fuq għax dak l-eċċitament tal-mirakli, dak is-sensazzjonijiet, dan huwa profeta qatt ma rajna bħalu, vera? Qatt ma rajna bħalu. Ħafna nies fil-ġemek kamlu. Ma kinux qed jifhmu. Però l-mara femet li f'dan Ġesu ta' Nazaret. Jekk nidħol f'kuntatt miegħu, jgħaddili. Messejtu bil-fidi. Bħal għamlet il-mara. Messejtu bil-fidi. Però jekk għadek mingħajr ħajja spiritwali għadek smajt Ġesu, però għadek bil-ħtija ta' dnufuqek, għadek tħoss il-kundanna qudiem Alla, taf li m'għandek ebda rabta ma' Ġesu. Irrid imissek hu f'dal-każ. Irrid imissek hu. Bħalma daħal qudiem it-tfajla mejta, aħna mhux hekk sabna Ġesu mejtin fil-ħtijiet u fit-trasgressjonijiet tagħna. Però Alla għamilna ħajjin permezz ta' ibnu Ġesu. Ġesu mess it-tfajla u taħal ħajja. Jekk għadna nbedin minnu, itolbu lil Ġesu biex imissek u tieħu l-ħajja minn għandu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu għal ġenerożità tiegħu, għas-seta tiegħu favur tagħna, għas-simpatija tiegħu. Vera? Fl-illiet tagħna, fil-mar tagħna, fil-qadiet tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu għal dejjem. Ikun infaħħar. Amen.